It-tnejn filgħodu diversi individwi protestaw quddiem il-Ministeru tas-Saħħa għaliex insistew li jkellmu direttament lill-Ministru Chris Fern biex jesprimu r-rabja tagħhom għal fatt li l-ilbies tal-maskri għadu wieħed mandatorju f'diversi postijiet, fosthom fl-iskejjel. Nies li kienu preżenti għal din il-protesta stqarrew ma' Net News li wliedhom qed jispiċċaw ikollhom jilbsu ħafna ħwejjeġ żejda l-iskola minħabba l-fatt li twieqi u l-bibien qed jinżammu miftuħa minkejja li l-istudenti ikunu bil-maskri, b'riżultat li tfal qed jispiċċaw iħossu ħafna kesħa. Diversi individwi staqsew għaliex l-ilbies tal-maskri qed jibqa' mandatorju f'diversi postijiet tax-xogħol jekk hawn ammont sostanzjali ta' nies imlaqma bit-tliet dożi. Rigward il-vaċċin huma stqarrew ukoll li saħansitra hawn persuni li qed jispiċċaw jitkeċċew minn xogħolhom minħabba li mhumiex imlaqma. Bin-nies preżenti għall-protesta jisħqu li spiċċajna dittatorjat.